bżonna make-up. Bonġu, l-lum lejliet il-ġurnata l-ħamoru Malta. U bajt riqda u I'm regretting it now għax għandi ħafna x'namel. Għazilt il-ħwejjeġ però li ħanipakja għal-inqas u ħanurikom il-ġurnata kemm mikera. Veru misti, dal-għodu ma taqomt kien naqra frostijek imma ma kienx daqshekk foggy. Kważi qastaraħ il-lejk minnaw. Imma għazilt il-ħwejjeġ li ħanieħu u issa ħanieħdu l-breakfast ta' volja very late breakfast għax 11:15. Ħanixel. U ħanamel loads malajr, ħanaħlu il-ħalib li għanna u għandi l-banana u kol fil-friġ li ħati sweet. Sewda, dan jien ma danċu hubbek. Spiċċajta f'fiġ ta' l-banana ġvera kienet radba. Sorry ma, naf li dejqet il-banana, ġifiri. Sorry ma melġ disclaimer. ħanamel il-protein powder u il-cinnamon. Dal-ħar dejjem ninsih il-cinnamon jeda. Imma jagħmel tajjeb. Oh god. ħejġi qisu banana bread oats. Lesti. Veru ġew sbieħ, pero veru ħajkunu fil-inge. Daniel ħaj li mhux ħajjikolhom kollha żgur. Għax inti s-soltu meta nagħmellek ħafna tgħidli too much. Ħanikol u nara l-vlog u mbagħad trid niġi noxol x-xugumani u nipakkja. Dawn huma l-ħwejjeġ li rrid nitfa' hemm, issa l-problema hi li nofs il-bagalja mimlija. Ma nafx iżdik ħanagħmel, imma se naraw. Irrid nittefdaw li by the way l-bieraħ provajt il-magna li waslet li fuq skarf u meta ngħidilkom dbellaħt ħanurikom id-differenza żomm. Il-mejda nadifa okej, imma ejja nafek qed ngħidilhom. Qed taraw dik kif kienet qabel għax din ħadni ma għamiltix għax biex nippruva. Araw in-naħa l-oħra. Literalment isa ġdida fija għanda saddi l-iskarf saf kemila għandi. Insomma, 100% would recommend li tixtru waħda u taqdu l-sweaters u hekk għax jiġu pinna, u infatti jara. Ħanurikom taraw kemm lajt naħseb irid imbattala qabel ma nerġa' nużaw. Ħanaqbad nippakkja jien għax spera sar ħin u I'm hoping li jqod li kollox għax veru m'għandix aptit. Għatfakom. Nipprova nerġa' nara x'ħan neħħiwle. Daw nittiftom, daw kol li by the way da pereżempju dan kont ċajtu minn xin u vera mhux tajjeb bħala sweater ġifieri vera tidher id-differenza bejn fast fashion u le. Imma you know what asħaq tipo I get rid of it just għax ta' xin. So ħadd ħsiebu wkoll u nittiftu naqra x'kien vera jrabbi madoff daw piling jew xizku lint. Uħe, just because you're trying to become more sustainable ma jfissirx li għandkom taqbdu l-gwarderobba u tneħħu dak kollox li huwa minn fast fashion brand because that is also not sustainable. Just a PSA li ħadd ma saqsa liħ. By the way, naf li għadni rrid nlesti l-ġurnata like nagħmel makeup u hekk, imma it's okay, għalissa ġest ħanipakkja. U probably ħajkolli niblerja nofs il-bagaljax għandi xi barigali. Moment of truth, għad kollox sewa, ma rridnu naraw jekk iktar minn 20. Ħamurġi bil-mizin. Oh my god, ma nafx kif qatt ma kont nagħmel trik għal mituli ebi. So bażikament jekk ma tkomx miżin tal-bagalji, użaw miżin normali tintiżnu fih intom. Intiżnu intom l-ewwel, ħudu il-bagalja u għamlu minus. Ma nafx kif qatt ma ġiet nifhmha ġifieri. Ejja naraw okej. Oh no! I am 3 kilos overweight! That's not good. Ma nafx ħanneħi. ħanamel basket is-sanara. Ħanippakja daw ukoll. Tiftakartilkom kull jum ħanakteb żewġ riċetti fuq dan. Ma komplejtx ma sibċin. Imma ħaniħdu miegħi Malta għax I scheduled, literalment I had to schedule some downtime għalija
fejn ma nagħmel xejn u ġibtu ħalli noqgħod nikteb ir-riċetti u ovvjament id-dajru wkoll ħanippjana daqsxejn. Sena d-dieħla goals u hekk għax għadni ma sibtx ċans post kelli nagħmel il-ġimgħa imma bl-editing u hekk ma laħħaqx. Ftakru li l-kod tiegħi validu sa lejlet il-miliet Maraja 15 ħaniktibulkom hawn. Wara li pakkjajt u għek għax ma li pakkjajt mort nediti għal-vlog li irrit joħroġ daqqa issa għax għakunu Rotterdam so ovvijament irrit il-lesti qabel u tfajtu scheduled u għamil bal kbir għax ħallejt l-SD card u muħla ma' laptop so il-komplement tal-ġurnata tal-vlog tal-lum ħajkollu jkun fuq il-mobile so I'm sorry għek il-kwalità miex the best imma għafna sorju imma memx xamel we improvise. Kważi wasalna Rotterdam għax ridna naqbżu żewġ trains bħal ġejjin fuq it-tieni waħda. Ma nantx ħaddumu xi tmieni qed nippjanaw li naqbżu t-train lura d-dar x'għadha jdumu kmieni ovvjament imma rridu nlessu xi ftit Christmas shopping qabel ma niltaqgħu ma' Rachel u Gianluca u imbagħad ma s-mor niklu jew nilxu drink li x'imkien issa naraw lesdi update imma inkellimkom aktar tard u suppost li nafsa xahar illum mhux ħajkolli ċans għax wara rid-nitja dal-vlog u din il-ħasa li xaqwer so it's okay għadha naraw x'nagħmlu xabba dry shampoo hopefully it will be okay. Wasalna. Mela, il-Christmas shopping li sibna li ridna eżatt u issa ħaniġi nixtri l-olibolen għal-familti nista' nuri għax ommi fis-sens dal-video ħajtla wara li nkun tqajt magħhom u ommi vera tħobbhom l-olibolen u ilha tgħidli biex inniżlilha titfa' botti ta' biex inniżlilha l-olibolen so ħanniżel tlieta għalihom għax I'm a good person. Goodies picked up. Araw kif żejnu by the way, għawek jedin il-line band. Jisu shopping district u veru għahujnet. By the way, għax għaset, bħalisset nistennew li l-Gianluca u Rachel għaxġejn jiltaqaw maħna. Għetħosni vera strabu bċarjek, ma tanċ kien pulit. Għax kien daqġej maħmud. Ma do veru għaw ġenne, law nis jider li l-weekend qabel il-miliet għax għaw balla nis jgħamlu Christmas shopping naħseb. U veru tħossa differenza meta tiġi minn Dejn Boss għal hawnhekk tipposti kbira għavolja Dejn Boss ukoll kien hemm naqġennex biex soqna ir-rota sa train station ma' dof biex għaddejna miċ-ċentru jkollu nieqfu ħabba n-nies. Waslu, l-aħħar darba li ġibtu fuq il-vlog konnet nidu l-ħoġġak li ukoll. Ġabuna u hekk tal-pizza għaw veru sabiħ, il-batru ma dof veru sabiħa. Ħanara xħariju. Inti, ma nafx. Arrawn naqrax pizza għaw. Tijak tidher sabiħa, jarejx. Nice. Tijak tidher ħażina. Bjanka. Bijan laħqu. Ħaja qalu għal olibolen. Kemmu sabiħ il-xismu għaw. Ċata. Ija, mandomx il-flavor li hopp il-Daniel naħseb. Imma. Għaraw naqadna l-ġunnaħa l-oħra. Le! L-olibolen dak. Mux plain ġibta? Sbib ġibta? Plain ġibtilek, hi. Sbib tatna. Sbib ta' Tila plain jien, ha. basta doqgħod tkellem bid-daċċi. Tila vera bonċara. Tila żveju li bona ejn Anka jien fimtek għalla qatna daħna daċ. Sorry. Kola, nansa, għalu, batul ġurri. Batul ġurri, fajna pizza. No, sorry. Hello, as you can see at dar. U illum ħajkun l-aħħar vlog ta' Vlogmas li ħanal u hawnhekk fuq id-desk jew id-dar insomma għax issa għada ħamur Malta so nibda nagħlqu fil-bedroom most probably. Nagħlaq il-vlog għawa xeddit jgħidu issa u again ħajkun vlog qasir ieħor imma ma jimpurtax naf li at this point id-drajtu imma illum inħoss li l-kbira għadda għaliex issa għandi 4 tim vlogs hopefully sbieħ għax ħajkun iktar mimlija għax ħankun mal-familja, ħajkun għax iktar interessanti għax naf li forsi dal-aħħar ma tantx kienet tkun interessanti ħabba li kont qed naħdem matul il-ġurnata, imma
Jiena uffiċjalment bdieli l-holidays by the way. So, daqshekk xogħol fuq moħħi għal-ġimgħatej li jmiss u fl-aħħar nista' nirrelassa. Qed inħossni daqsxejn burnt out mhux ħanikdeb. Għajjejt, qed inħossni vera eżawsta dak it-tip li kuljum qed nipprova niġġieled in-nas ġurnata sħiħa. Naħseb I overworked myself dax-xahar tipo tfajt 7 reels. Sissa 20 video plus dak tal-tisjir ukoll fuq YouTube. 6 reels sissa oħra jqosni nitfa' 2, infatti għadha velotu spiss ħanitfa' reel ieħor ta' tipo li nipprepara l-party imma iddeċidejt li mhux ħanibqa' ma nirritjaħ għax ħanispiċċa norqod veru tard u diġà 11:10. U rrid immur ninħasel minlest il-bagalja u norqod u għadha rridu nqumu kmieni tipo fis-7:30 irridu nitilqu minnha biex naqbdu train għal Schiphol għall-airport u qed ħanaqbad forsi neditjaħ fuq l-ajruplan sakemm ittini l-bettri tal-laptop għax il-laptop imut li jiena wara xi 50 minuta jiena neditjaħ meta nuża Premiere Pro vera mhux b'saħħtu. U forsi jekk inlestih nitfgħu xi 3 ta' nofsinhar, jekk le nitfgħu it-tnejn. Ma jimpurtax jekk naqbad ġurnata ma xafaqa d-dinja, ħadd mu ħajmut għax jiena ma tfajtx ir-reel. Qed nipprova nikkalma daqsxejn lili nnifsi għax naħseb qed tfajt pressure fuq innifsi dal-aħħar biex nipprova nlaħħaq ma' kollox. U vera looking forward biex is-sena d-dieħla jkun bidu kalm fejn nerġa' nibda nittrenja, nerġa' nibda niddedika ħin lil nnifsi għax nħoss li I haven't done it enough dal-aħħar. U naħseb qed turi daqsxejn kemm f'wiċċi fis-sens ta' flajja għax qed nidher għajjiena ħafna. U ġist anke l-enerġija. Is-soltu vera jkolli enerġija matul il-ġurnata sħiħa ma dal-aħħar fil-għaxija I'm crashing u qed insibha veru diffiċli nibqa' mqajma. Eżempju llum fuq it-train b'demel bdejt nonostant kemm għajjejt biex taxxa oh my god. Iktar kemm xtaqt inkun id-dar kmieni. Spiċċejna ġejna d-dar si aktar tard milli suppost għax it-train, l-ewwel train li qbadna minn Rotterdam li waqfet Breda ġiet delayed, so tlifna l-connection kellna nagħmlu nofsija nistennew Breda biex nerġa' naqbdu oħra. U suppost kellna nkunu fid-9 u konna hekk xi l-10. Imma ma jimpurtax. Biex nipprova nkun daqsxejn aktar pożittiva. Meta nkun għajjiena, il-pożittività tibda tonqos għax sotira vera persuna pożittiva. Imma dak kollox naħseb illum ħanaq il-vlog hawnhekk. Grazzi għal darb'oħra talli rajt vlog ieħor by the way. Ħadna gost ħafna Rotterdam ma' Gianluca u Rachel u tistgħu tindunaw sax meta nkun man nies nkun qed nieħu ħafna gost. Nibda niddieqna bat il-kamera x'ma nkunx irid nirrovina l-mumenti u hekk. Imma we love Gianluca u Rachel, so it's always a good time magħhom. Issa, good night ta' veru, dejjem nibqa' redden, dejjem ngħid good night u nibqa' redden. Narakom għada, wish us a good flight, avolja meta jħarġa l-video diġà ħankunu Malta. Hopefully ma jkunx hemm ħafna ġen filgħodu biex immorru l-airport għax veru nobot. Hopefully ma jkunx hemm cancellations u hekk, so let's keep our fingers crossed. Narakom għada ġo Malta. Il-lejl it-tajjeb.